Id-dħul disponibbli ta' kull familja f'pajjiżna juri li bħala medja tela minn 20,783 euro fis-sena fl-2008 għal 26,610 euro fl-2015. L-istatistika tindika li wara n-nefqiet kull dar li 7 snin ilu kienet tfaddal ftit iktar minn 1,200 euro fl-2015 baqala fida iktar minn 4,200 euro. Dan jirriżulta mill-Household Budgetary Survey 2015 stħarriġ li jsir kull 7 snin u li jagħti ritratt tar-realtà li jgħixu fiha il-Maltin fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Fost l-oħrajn l-istatistika turi kif il-qagħda ekonomika tal-familji Maltin hija waħda stabbli. Dan għaliex minkejja żieda fin-nefqa tal-familji naqas il-persentaġġ ta' nefqa fuq elementi essenzjali bħall-ikel u xorb mhux alkoħoliku, li jfisser li lil miż-żieda fit-tfaddil u n-nefqa f'dak li hu neċessarju, in-nies qed tonfoq flusha f'komoditajiet oħra bħalma huma trasport li jinkludi titjiriet, nefqiet f'ristoranti u nefqiet f'servizzi varji li jinkludu servizzi u prodotti għal kura personali, ġojellerija u oħrajn. Xejra oħra li toħroġ minn dan l-istħarriġ turi kif id-diskrepanza fit-dħul bejn nisa u irġiel niżlet minn 8,500 euro fl-2008 għal ftit iktar minn 6,500 euro fl-2015. Fil-fatt id-dħul disponibbli għan-nisa żdied minn kważi 14,000 euro fl-2008 għal kważi 22,400 euro fl-2015. Għall-irġiel tela minn kważi 22,500 euro fl-2008 għal kważi 29,000 fl-2015. Fl-istess waqt naraw li fl-2015 id-dħul disponibbli medju għal kull residenza privata tela għal 26,610 euro. Dħul iżdied fis-setturi kollha, inkluż għal dawk irtirati, żieda ta' 4,500 euro u għal dawk bla xogħol b'2,100 euro. L-ikbar nefqa tal-familja għalkemm naqset fil-persentaġġ kienet fl-ikel u x-xorb mhux alkoħoliku bi kważi 20% tan-nefqa totali. Minnhom l-akbar spiża tmur f'xiri tal-laħam b'medja ta' 930 euro fis-sena għal kull residenza privata u ħobs u ċereali b'nefqa medja ta' kważi 730 euro fis-sena. It-tieni l-ikbar nefqa tal-Maltin tmur għat-trasport b'żieda sostanzjali fuq 7 snin ilu. It-tielet l-ikbar nefqa kienet fuq prodotti u servizzi varji. Notevoli kienet iż-żieda fin-nefqa fil-ħwejjeġ fejn in-nefqa teled b'150 euro fis-sena f'residenza privata ta' persuna waħda għal total ta' 720 euro fis-sena. Fl-istess waqt f'dar ta' 4 persuni, in-nefqa teled b'700 euro għal total ta' 2,700 euro. F'7 snin, in-nefqa fit-trasport bl-ajru irdupjat minn 163 euro għal kważi 330 euro fis-sena għal kull residenza privata. L-istħarriġ wera wkoll li familji bla tfal jonfqu medja ta' madwar 360 euro fil-ġimgħa, filwaqt li familji bit-tfal jonfqu medja ta' 559 euro kull ġimgħa. Ta' min jinnota li f'7 snin, in-numru ta' residenzi privati tela minn kważi 142,000 għal kważi 165,000. L-Aġent Direttur Ġenerali tal-NSO spjega li l-istħarriġ involva 3,600 residenza privata li minn barra in-nefqiet inqas komuni sarula analiżi ta' kull ħaġa li nxtrat f'temp ta' ġimagħtejn, madwar 200 oġġett jew servizz. Sostna l-istħarriġ ta' dan it-tip jagħtina stampa dettaljata ferm ta' diversi realtajiet li jeżistu f'pajjiżna. Ovvjament meta rabbi ħafna drabi qed jaħdem, għandu iktar flus, għandu iktar nefqiet, ra dik l-ispiża dvarja immens. U anka fiex qed jonfqu. Fejn inti vjan bit-tfal qed tonfoq aktar fuq edukazzjoni, qed tonfoq aktar jinnaf fuq leġer, affarijiet tat-tfal, jinnaf privatijiet, eċċetera. Ovvjament households elderly people qed jonfqu iktar fuq essenzjali, ikel, healthcare u affarijiet. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna sostna li stħarriġ bħal dan huwa ta' siwi kbir għall-imsieħba soċjali u l-unions imma anke għall-Gvern. Politika soċjali tal-Gvern u anke l-politika ekonomika tal-Gvern toħroġ minn fuq l-istatistika. Ġifieri di satina aspetti ieħor, dimensjoni oħra ta' l-istimi tagħhom nassigurak li l-Gvern se jużhom bħala id-dashboard tiegħu għal politika l qudiem. Innotajna pereżempju li s-saħħa privata naqset u da ta' pjaċir għaliex il-Gvern juri li l-policy tiegħu ta' saħħa b'xejn universali qiegħda tirnexxi.